Fil-każ ta' Michael Emmanuel, il-prosekuzzjoni qed tgħid li ma kien hemm l-ebda marki ta' kurċifiss fuq il-vittma. Dan war li l-qorti semgħat kif skont l-akkużat il-vittma kienet talbitu biex joqtolha bil-kurċifiss. Dalgħodu, il-prosekuzzjoni għamlet l-aħħar argumenti tagħha quddiem il-ġurija li se tiddeċiedi jekk Michael Emmanuel, is-sieħeb u l-akkużat bil-qtil ta' Maria Lourdes Agius, kienx mentalment stabbli meta allegatament qatilha. Il-prosekuzzjoni staqsiet jekk skont l-akkużat il-vittma talbet li l-akkużat joqtolha b'kurċifiss għaliex instabu marki ta' daqqiet frasa u l-kurċifiss ma kellu ebda ħsara. Ftit wara li Michael Emmanuel kien arrestat, kien ġie eżaminat minn żewġ psikjatri u huwa kien qalhom li kellu sinjali mingħand Alla. Madankollu, wara din id-dikjerazzjoni, huwa ma reġgħex semma sinjal divini oħra. Il-prosekuzzjoni kompli tisħaq li l-azzjonijiet tal-akkużat l-għadda tad-delitt huma xhieda ċara tal-ħtija u l-istat mentali tiegħu. L-avukati Charles Mercy u Matthew Schwireb mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed imexxu l-prosekuzzjoni. Dustin Camilleri u Mark Sant qed jidhru għall-akkużat bħala għajnuna legali. Il-qorti hija preżeduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera li bagħtet lil-ġurati jiddeliberaw qabel tindirizzhom il-ġimgħa fil-għodu.